fil-kċina for a change. Kemm qed inħossni puffy. Veru għandu wiċċi minn fuq u ma nafx għaxin Nikol imbarazz. Imma ipakjajt fl-aħħar literalment 3 kwarti oħra rridu nitilqu biex naqbdu trejn imma aħjar mix-xejn. Irrid nagħmel basket issa ħanġor fuq spalti għax kont ħanġib crossbody imma m'għandix crossbody bag bil-kbir biżejjed biex nitfa' bottle fih. So m'hemmx tagħmel tote bag it is, you know me. Nkollu bit-tote bags u kemm nimla l-botol tal-ilma nkun lesta nagħlaq il-bagalja għax by the way iddeċidejna li nikru xejdulu, nbis il-ġizrana, li nikru locker on Sunday nexxilna nsibu fejn il-ġizrana. Biex ma nqogħdux nġibu l-basktijiet u bad iġib il-bagalja, però that means li ma nistawx oh no, fejn il-ġizrana. That means ma nistawx niġru morru bil-rota. Tuni ċans, ħanfittex il-ġizrana x'ma sa nisiba. Biex tamil friza dal-għodu u ħanamluwa bil-bri u mortadella li kienet baqa. Irrid niċċarġa l-kamera. Ħanaqbad nuża dis-sikkin, okej? Tiġġudikawnix imma. Għal-ċentru, morru? Ija, basikament biex naslu Bruġ għandna 3 sigħat. Lunch is served. Hello! Ħanintroduċi il-vlog ta' għax dal-għodu. Wasalna il-hotel, wasalna Bruġ fl-axħar. U għamilna check-in u ħan-uploadi għal-video malajr spiċċajt il-lum vera uploadijajtu tajt xħenu. Għajna ġejna għek wara xol, vera kienet twila l-ġerni 3 sigħat u nofs door to door, bażikament. Iktar 4 sigħat door to door. Meħe, qed uploadja il-vlog. Xiex? Le, ma rrilżax idhom 4 sigħat door to door. Għax bit-trains għamilna 3 sigħat u kellna 3 connections għaw, kellna bħedu 3 darbit. Għafet nkella il-vlog. Ħanu rikon hotel room imma. Daniel, paint me like one of your French girls. Għaw it-thumbnail għawek. Veru ħelwa dil-kamera. Għadni ma tħalx fil-bathroom jena. Għara. Moderna, miex daqsek. Veru baxi der. Jena, hello. In case nsejtu kif nidher. Xawar kbira aħjar. Xsibt li mawx mera. Tiftakar darba morna li mxawar kienet ta' Ruma li kienet veru żgħira. Kienet claustrophobic. Il-bib t-tolli għax kien jieħel. Hija tgħid nirġa' naqaxari għax joħolli ħammor. Issa rridu nerġgħu naqbdu l-bas lura għax mhux qegħdin Bruġ, qegħdin villaġġ żgħir barra Bruġ jismu Dam. Għax Bruġ kienu wisqalin il-hotels. So, bukejna għek u rridu naqbdu bas lura ċentru issa u ħammorru l-Christmas market. L-ewwel Christmas market tas-sena. Super excited. So welcome to the Bruges/Belgium vlogs għax il-ħadd ħammorru Antwerp. Imma illum għada u l-ħadd so għalikom is-sibt il-ħadd u tnejn. Just vlogs traveling fl-aħħar vera kelli bżonn dal-weekend fejn ma nagħmel xejn, ħaniklu ħafna kell tajjeb, għandi aptit waffle taqsam il-lejla żgur. ħana għada u mal-dwajn u għada u koll ġejjin Rachel u Gianluca. Rachel u Gianluca kienu il-Maltin li ġew il-party ġimgħa l-oħra. Stidnihom idnilhom biex jiġu magħna għada u hekk. So a very nice day żgur. Esporta dan. Iva, ħana uploadi għal-video għax għadniet nistenneħ nesportaħ. U nkellimkom taqt ħalli nurikom daqsxejn il-hotel għax veru ħelwa. Mara u raġel li żin miż-żewġin, they own it u they run it. Issa jekk dak inħallilkom fid-description għal min forsi xi darba jiġi u toġbu. Din il-hotel minn barra. Veru sabiħa l-faċċata. Ħajt faddaw l-issara, ma il-bus. Għadu s-sajn badna l-bus. U għanna balla ġuħ ma ħaniklu mill-market. Irridu nifru kwarta l-bot u għanna kwarta miexi għal-market imbat u ma nafx għanna bsit. Issa naraw, nafżur ħanritu fil u mal-dwajn. Issa naraw xie jibru Nistafx. Ejwa, għaddu, jow raklet. Tal-Christmas market. Jow raklet, jaf jek nu raklet. Nżilna, wasalna.
Irridu ngħaddu minn hemm biex immorru iċ-ċentru. Għawlajt xew fuq il-faċċata tal-Knisja. Veru għaw Christmas vibe ta' ħafna djar. Mżejn, ara ta' Daniel. Xieġmil. ħafna djar u ħwienet li zejnu l-faċċati. Allora it makes the Christmas spirit even bigger. Oh my god, di siġra famuża ta' Bruġ. Sanda. Għawak ġejt kont ma' Natalja. La. U xew ġili ġejna Marta. U xġili ġejna? Wow. Sadu ritratti batuli għax mux jiġi. Battek fuq kamera tejtek. Għal-gwar. Battek. ċetta għasina. Forse ġitna fasek. Note to self, meta kun qed neditja li għada irridu niġu nduqu daw. Mimlin. Għandi feeling, kun jitu marshmallow, ma nafx imma. Mellow cakes. Ma pralina miktub. Mellow jista' jkun. Lejna rrid induqa ħara dik mill-kolna. La, dark banana, l-mami tħobba. Jina dik. Dik li xandu. Lim. L-basic. Jina dik, mill-kolna naħseb, hemm tal-coconut ukoll. Mela, dal-ħanuta, rajt irridu niġu għada, future maraja. Belli. Għat nejt la poezina, għalli ħallu l fil-kop. Kif daw jamlu li fuq TikTok, rage baiting. Wasana Christmas market. Vera, I'm in a better mood, sabda għara progress. Sabiħ progress. Mina għu nitħlu. Nitħlu. Jek jahbad ġovija għani għamu d-dehda għata pon. Kemm inti fil festive mood. Dan option 1 għax għandu l-bratwurst. Ma jenduru dawra, trit? Beċaraw da restaurant, ġmil. Wow. Għarax ġibna, Daniel ġabelaw. Għata xandu, una għamessi biex tiklu, Ovvio. Ja. Terġaw ġew daw. Jgħidna kif beda bil-hot dog spiċċa bil-bed. Wetta fil-video da. Daniel ġajab xajħu għada. Ara, biexi. Xinti ta' Saħi xengel rasu. Ma emma laħda mux għallum. Slice itik pal New York jek. New York, oh. Le, ġibiex di, please. Le, ġibuha. It's time. Għanihdu il-wefel. Illi noħlam bijad il-wefel. Għajba, Ta' chocolate. il-Belgian wefel ta' chocolate. Ta' chocolate. Kanna ġlieda ma' wieħed sar ilna t-tazzi ta' deposit. U għednilu xaħarra u taħdejna bdew sejri. Bdew reknu għamek t-tazzi. Sena fil-kjusa, ma daqt naslu, ma tanċaw nis. Imma mux vera ħanaħdu għadda chocolate, ħanaħdu għad plain, għax plain it-tieb. L-opinjoni tijaj. Belgian waffle. Taliex, ovvjament, taliex tajba. By card. It's time! Ibda meja. Jena, għallu di honor. Taħtem ma bħilix, ta' Bax għid ma dik. Ndalu kondinajba. Għajba. Għajax għadda għani. Word the train ride. No, look. Għat ma dok wefel tajbek, madonna. Wafel? Għajax għidnora. Għajax ma ġejna xeja għaxejden jiekol għabba. Tal-market ta' dembos mux tajbek. Madonna. Sta darbajn. Għamba. Għas tkun ġenerus fil-gizma.
Kaxxa, u nafsa. Iddeċidejna l-ħanduru naqra rendimek we roam around naraw xaw għax ġejna bla pjan to be honest, relax, no stress. Fejn għanduru, ma? Ma nafx, jek naraw triq sabiħa nidħlu fija x'taħseb. Siet immorru dik it-triq fej s-siġra. Fejtlek immorru. Mela jena dominaw naħseb. Nistaw naddu hekk. Eżatt, ek u niġu hemm. Insomma, sta nara nagħmel montaġġ żgħir tal-biċċiet kif inħobb nagħmel. Ġejna lura. Welcome to our humble abode. Ħajja nurihom. Araw. Hemm xatt il-bar jaw. Aħħar il-pomijiet huma sbieħ. Ija. Għalidix titħolli ċafni t-tante? Kemm inta t-tibat kojif.